Min ippropona lil Bernard Grech sabiex joħroġ bil-proposta li sabiex tiżviluppa f'Art FODZ trid tgħaddi biż-2 terzi mill-Parlament huwa idjota inkompetenti. Hekk kiteb l-eks Ministru Nazzjonalista il-Perit Michael Falzon fuq il-Gazzetta Malta Today. Falzon qal ukoll li l-membri parlamentari jiddeċiedu fuq żvilupp fuq art verġni hija xi ħaġa assurda għaliex il-politiċi mhumiex nies tekniċi. F'artiklu li fih innota n-nuqqas ta' preparazzjoni tal-kap Bernard Grech, Michael Falzon li jitkellem ħafna fuq is-suġġett tal-ippjanar għal kif dawk li qed jagħtu l-pariri lil Bernard Grech ma jafux x'inhu jiġri madwarhom. Wara din il-proposta, l-istrateġista ta' Bernard Grech, Chris Perigin, mar jipprova ibenġilha fuq Facebook, hekk kif qal li dak li qal Grech huwa sabiex iqajjem diskussjoni dwar is-suġġett. Iżda Bernard Grech qal li din hija wegħda elettorali kif innota Falzon. Michael Falzon qal kif il-Partit Nazzjonalista għandu jikkonsulta ma' nies serji dwar kwistjoni bħal din. Intant anke l-editorjal tal-istess Gazzetta Malta Today qal kif din il-proposta tal-Partit Nazzjonalista tqajjem iżjed mistoqsijiet milli tagħti r-risposti. L-editur tal-Malta Today, Matthew Vella, innota li skont Bernard Grech se jkun il-Partit Nazzjonalista li jiddetermina liema huma proġetti nazzjonali li jitilgħu quddiem il-Parlament. Hawnhekk intqal li l-Parlament għandu jsaħħaħ l-indipendenza tal-awtoritajiet regolatorji bħalma l-awtorità tal-ippjanar flok joħdilhom posthom kif irid il-kap tal-Oppożizzjoni. L-editorjal tal-Malta Today qal kif il-partit ta' Bernard Grech għamel żball kardinali ieħor dak li jibqa' jżomm mal-pjanijiet lokali tal-2006. L-editorjal għalaq billi qal li jekk l-Oppożizzjoni trid li l-kredenzjali tagħha fuq l-ambjent ikunu kredibbli u hemmnuti, il-partit ta' Bernard Grech irid jiġi bi proposti loġiċi u prattiċi li sa issa m'għamilx.